Mill-2014 sal-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena, il-Gvern daħħal aktar minn 380 miżura, inizjattiva jew proġett ġdid li indirizzaw ma' 9 azzjoni irrakkomandati fil-Politika Strateġika Nazzjonali għat tnaqqis fil-faqar u inklużjoni soċjali għas-snin ta' bejn l-2014 u l-2024. Dan ifisser li l-Gvern diġà indirizza kważi 97% tal-azzjonijiet rakkomandati fil-politika strateġika. Fil-fatt huma biss 3 azzjonijiet li għadhom ma ġewx indirizzati minn 94. F'dak li huwa l-qasam ta' tħulu benefiċċji soċjali sa issa daħlu kważi 90 miżura ġdida li qed jindirizzaw l-14 l-azzjoni rakkomandati, waqt li f'dak li huwa qasam tal-impjiegi idaħlu 30 miżura li jindirizzaw 11 mit-13 l-azzjoni. Fil-qasam tal-edukazzjoni iddaħlu 63 miżura ġdida u 49 miżura fil-qasam tas-saħħa tal-ambjent. Il-Segretarju Permanenti fiħdan il-Ministeru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali Mark Mussu spjega li issa dej monitoraġġ permezz ta' kumitat interministerjali li jara x'miżuri qed jiddaħħlu biex tiġi implementata din l-istrateġija, fl-istess waqt li jevalwa l-impatt li dan qed iħalli biex tkun infassla triq il qudiem. Innota kif issa tħallna fil-5 sena ta' din l-implementazzjoni. U allura meta għadna waqafna wasanna f'nofs l-implementazzjoni tal-istrateġija, ċertament li huwa xi ħaġa pożittiva illi 97% tal-azzjonijiet irrakkomandati fiha diġà saru miżuri biex jindirizzaw dawk il-policy recommendations. Sostna li l-pjan strateġiku qed iħalli l-frott għaliex qed iwassal għal tnaqqis sostanzjali fil-faqar. Fil-fatt, fl-aħħar 4 snin, in-numru ta' nies f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali naqsu bi 17,000, waqt li dawk imġaħda mill-aktar affarijiet bażiċi naqsu b'29,000.